Għassi darba konsekuttiva se titella l-fira l-kbira fil-kompless Monte Cristo fħal-Farrux. Il-fira ta' sena l-oħra attendew għaliha fuq minn 100,000 ruħ u ġġenerat madwar 23 miljun euro. Id-direttur tal-fira Ruben Caruana qal li ta' kull sena il-fira toffri għażla wiesa tal-aqwa prodotti bl-aħjar offerti, iżda li minn kollox il-fira hija ħarġa sabiħa għall-familja kollha. Hija bbażata l-iktar fuq ħarġa għall-familja, jiġri hawn ħafna fejn tista' tirrilaxxa f'post li huwa sikur, jiġri ma jkollokx traffik għaddej, parking m'għandix problema ta' parking, areas fejn it-tfal hemm tim park kbir ħafna tajjeb, u mbagħad jidħol l-element kummerċjali, jiġri għandek fuq minn 200 esebitur, qasmin mal-post kollu. Il-President ta' Malta George Vella li fetaħ din il-fira saħaq li din l-attività illum saret sinonima mal-kalendarju tas-sajf f'pajjiżna. Sqar li l-fira mhijiex biss opportunità biex qed jixtri dak li jkollu bżonn, iżda wkoll biex xejn li l-min verament għandu bżonn. Dan hekk kif fil-fira mikoll l-istand tal-Malta Community Chest Fund fejn qed jista' jħalli d-donazzjoni tiegħu. Il-Ministru għat-Turizmu Konru Dmitzi li wkoll kien preżenti għall-ftuħ tal-fira l-kbira saħaq li attivitajiet bħal dawn mhux biss jintoġbu mal-Maltin. Iżda wkoll iresqu bosta turisti lejn pajjiżna. Qal li l-Awtorità Maltija tat-Turizmu qed tara li f'pajjiżna jsiru attivitajiet li jorqtu lil kulħadd. Il-fira l-kbira se tibqa' miftuħa sat-tielet ħadd tal-Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.